Malta l-affarijiet jiswew id-doppju mill-prezzijiet fl-Italja hekk iddikjarat tfajla minn sqallija li bħalissa qed tgħix u taħdem f'pajjiżna persuna li tagħmel ix-xirja b'mod regolari u li mill-prezzijiet indunat kemm f'Malta l-affarijiet huma ferm ogħla. Facciamo uno svuota spesa insieme, qui le cose praticamente costano il doppio rispetto all'Italia. L-isplużjoni fil-prezzijiet qed iħossha kulħadd u din is-sitwazzjoni qed taffettwa mhux biss prodotti tal-ikel imma anke oġġetti oħra bażiċi bħal prodotti għal kura personali, prodotti għal kura ta' tfal, ikel għall annimali domestiċi u aktar, dan apparti prezzijiet ta' mediċini li l-aktar huma bżonjużi. Skont l-aħħar statistika l-akbar impatt fuq l-inflazzjoni annwali ġie mill-indiċi tal-ikel u x-xorb mhux alkoħoliku, l-aktar minħabba prezzijiet ogħla tal-ħalib, imbagħad hemm il-prezzijiet ogħla fis-servizzi tar-restoranti u anke fil-kirjiet. Il-pis tal-oli tal-ħajja kienet tema ewlenija li ġiet indirizzata minn Bernard Gregg fid-diskors tiegħu tal-Ħadd, fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li jeħtieġ tnaqqis fit-taxxi b'mod immedjat u inċentivi għal min iħaddem. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista ilu issa aktar minn sentejn insisti li żieda l-oli tal-ħajja ma tiġix intaxxata u li jingħataw għajnuniet lill-importaturi sabiex il-pis tal-prezzijiet ma jiġix rifless fuq il-prezzijiet li jħallas il-konsumatur.